Fettħu l-applikazzjonijiet għal pellegrinaġġ annwali djoċeżan għal Morda f'Lourdes, organizzat mill-Għaqda Maltija għat-Trasport tal-Morda f'Lourdes, UMTAL. Il-pellegrinaġġ se jitmexxa mill-Arċisqof Charles Scicluna u se jsir bejn l-14 u 19 ta' Lulju. Għal aktar tarif jew biex tapplika żur umtalmalta.org jew ċempel 7922 6606. Eżis telespettaturi, nsellmilkom jiena Fader Michael nistedinkom biex tilaqdu miegħi għal din iċ-ċelebrazzjoni tal-Qudiesa. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla l-Missier u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Illum fl-ewwel qari ħadd nisimgħu dwar il-qaws Alla li jġeddet il-patt tiegħu. F'ġurnata imxarba bħallum żgur li tibda tfittex tara xi qaws Alla x'imkien, għax sinjal li tkun tfaċċat ix-xemx u tgħid mela għaddiet ix-xita. Però kultant nindunaw kemm inpoġġu x-xewqat tagħna qabel, ħafna qabel, ġieli anke qabel Alla stess. U għalhekk ejjew nitolbu li l-Mulej jgħinna sabiex impoġġu lilu l-ewwel, anke aħna li niġu nfittxuh f'din il-quddies fil-momenti ta' talb, f'momenti ta' sinċerità, inħallu lil Alla jurina u minnu u xi jrid minna. U dik tkun ħafna qawwa u ħafna ferħ fil-ħajja tagħna. Kejjew nitolbu wkoll għal xi nies li xogħolhom huwa barra fit-triq jew li għandhom ħafna qadi, imma anke għalina li qegħdin id-dar li forsi ninkwetaw dwar il-membri tal-familja tagħna li forsi jixxarbu llum sabiex il-Mulej jkompli jieħu ħsiebhom u jieħu ħsieb ta' kull wieħed u waħda minna. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Għatina u Alla li tista' kollox li naħsbu dejjem f'dak li hu sewwa u li bi kliemna u b'għemielna inwettqu dak li jogħġob lilek. Dan nitolbuh permezz ta' Ibnek Ġesu li miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Amen. Qari mill-ktieb tal-Ġenesi. Alla bierek lil Noè u lil uliedu u qalilhom: nislu u oktru u mlew l-art, u jkun il-biża' tagħkom fuq kull ħlieqa ħajja fuq l-art u fuq it-tajr korru tal-ajru u fuq kull ma jitkaxkar fl-art u fuq il-ħut kollu tal-baħar u jitredu qudiemkom f'idejkom nerħihom. Kull ma hu ħaj u jitħarrek fl-art ikun ikel għalikom u wkoll il-ħaxix aħdar kollu nagħtikom. Imma l-laħam b'demmu ġofieħ li hu ħajtu la tikluħx. U jien nitlob kont ta' demkom li hu ħajjitkom, nitlob minant kull bima, minant kull bniedem, minant kull wieħed nitħallas ta' ħajja ta' bniedem ieħor bħalu. Kull min ixerred dem ta' bniedem
minn bniedem ieħor jixter id-demmu, għax skont ix-xbija tiegħu ħalqu Alla l-bniedem u intom nislu woktru, xterdu mal-art u woktru fuqha. U Alla kellem lil Noè u lill-uliedu miegħu u qalilhom: Arawni, hawn jien se nagħmel il-patt tiegħi magħkom u ma nisilkom warajkom. Ma' kull ħlieqa ħajja li hemm magħkom, ma' tjur, mal-bejjem, ma' kull bima selvaġġa li hemm magħkom, u mal-bejjem kollha li ħarġu magħkom mill-arka. Jien nagħmel il-patt tiegħi magħkom li qatt iżjed ma jinqered ebda laħam ħaj bl-ilmiet tad-diluvju, u qatt iżjed ma jkun hemm diluvju biex iħarbat l-art. U żied jgħid Alla: dan ikun is-siljal tal-patt li qed nagħmel magħkom bejni u bejnkom u bejn kull ħlieqa ħajja li hemm magħkom għal ġenerazzjonijiet kollha għal dejjem. Inqiegħed il-qaws tiegħi fi sħab u jkun sinjal tal-patt bejni u bejn l-art. Il-kelma tal-mulej: inroddu ħajr lill-Alla. Għas-salm ngħidu flimkien: il-mulej jittawwal mis-sema lejn l-art. Flimkien: Il-mulej jittawwal mis-sema lejn l-art. Ħajkollhom il-ġnus il-biża' ta' ismek mulej, u slaten kollha tal-art il-biża' tas-sebħ tiegħek. Meta l-mulej jerġa' jibni l-Sjon u jidher fis-sebħ tiegħu u jisma' t-talb tal-mitluqin ma jistmelx it-talb tagħhom. Flimkien: il-mulej jittawwal mis-sema lejn l-art. Jinkiteb dan għan-nies li għad jiġi u l-poplu ġdid għad ifaħħal lill-mulej. Il-mulej ħares l-isfel mill-għoli tas-santwarju tiegħu u jittawwal mis-sema lejn l-art biex jisma' l-krib tal-ilsiera biex jeħres il dawk li huma għall-mewt. Flimkien: il-mulej jittawwal mis-sema lejn l-art. U li til-qaddejja tiegħek ikollhom darhom, nisilhom jibqa' dejjem quddiemek, u hekk jixxandar minn Sjon isem il-mulej u f'Ġerusalemm it-tifħir tiegħu. Meta l-popli flimkien jinġemgħu u s-saltniet biex jaqdu l-mulej. Flimkien: il-mulej jittawwal mis-sema lejn l-art. Il-kliem tiegħek huwa spiritu u ħajja, inta għandek il-kliem tal-ħajja ta' dejjem. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Ikompli l-Evanġelju skont San Mark. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien telaq Ġesu flimkien mad-dixxipli tiegħu lejn l-irħula ta' Ċesarija ta' Filippu. Huma mixjin li d-dixxipli tiegħu għamlilhom din il-mistoqsija: min jgħidu n-nies li jien? Huma weġbuh u qalulu Ġwanni l-Battista, oħrajn Elija, u oħrajn wieħed mill-profeti. U staqsihom: imma intom min tgħidu li jien? Qabeż Pietru u qallu: inti il-Messija. Imbagħad Ġesu ordnalhom ħafna biex ma jitkellmu ma' ħadd fuqu. U beda jgħallimhom fuq li kien meħtieġ li bin il-bniedem ibati ħafna, ikun miċħud mill-anzjani u mill-qassisin il-kbar u l-kittieba joqtluh u wara 3 ijiem jerġa' jqum. Fuq dan kellimhom ċar. Pietru ġibdu lejh u beda jlumu. Iżda hu dar iħares lejn id-dixxipli tiegħu u ċanfar lil Pietru u qallu: itlaq minn qudiemi ja xitan, għax m'intix taħseb fil-ħwejjeġ ta' Alla imma f'dawk tal-bnedmin. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Jgħidu li f'Ċesarija ta' Filippu kien hemm ħafna monumenti. Kienet belt moderna pjuttost li kull min kellu xi fama ta' xi ħaġa
kien jibni monument jew xi tip ta' marka, I was here. U probabbilment Ġesu d-dixxipli kienu mixjin hemmhekk u Ġesu ddeċida li jagħmlilhom din id-domanda u qed ħares lejn dawn il-monumenti kollha. In-nies min jgħidu li jien. U r-risposta, inti persuna importanti, imma kemm hu importanti Ġesu? Tista' tibqa' tiela hux veru? Profeta, mgħallem, raġel tajjeb, guru. Kemm huwa importanti għalija Ġesu? Nista' ngħid li għalija Ġesu jieqaf kollox u jkunu biss, forsi ngħidu mhux illum ta'. U Ġesu naħseb fil-ħajja tagħna dik li qed jagħmel ikun qiegħed jissimplifika l-affarijiet għalina. Ikun qed jiġifieri qed iressaq l-affarijiet viċin il-qalb tagħna. Dik hija l-esperjenza li nkunu qegħdin nagħmlu fil-ħajja tagħna meta nkunu iżgħar minn għalina li nkunu qegħdin inħobbu. Għax ikollna ħafna affarijiet x'nagħmlu, ikollna ħafna proġetti, ikollna x-xogħol, ikollna l-edukazzjoni li rridu nkomplu, l-istudju, karozza, affarijiet li rridu nixtru u kultant mhux dawn l-affarijiet ikunu tagħna, aħna nkunu tagħhom. Imma mbagħad meta tibda tikber, tibda tgħid ma jien vera x'għandi bżonn fil-ħajja. U l-ħajja tibda tissimplifika lilha nfisha. ċertu affarijiet qishom jibdew jitilfu s-seħer jew il-qawwa tagħhom fuqna. Forsi nibdew insiru iktar liberi. Dik hija l-esperjenza li l-ħajja tibda tgħaddina minnha. Ġesu għadda minnha din ukoll. Ġesu huwa l-persuna libera li qed jeħles lilna meta aħna nisimgħu lilu, meta aħna nkunu attenti għal dak li qed jgħidilna hu, imma wkoll għal dak li qed tgħidilna l-ħajja tagħna. Għax kultant aħna nistgħu nkunu dejjem aljenati u ma nisimgħux sew dak li nkunu għaddejjin minnu, dejjem nibqgħu nirrepetu l-istess. U għalhekk ejjew nitolbuh lil Ġesu li dik il-qawsalla li tfittx fil-ħajja, dak il-patt ġdid, dak Alla mhux qed jibnih fuq il-ħila tagħna. Dak meta nkunu iżgħar, arani kemm jien b'saħħti, arani kemm jien kapaċi, arani kemm jien tajjeb. Meta nibdew nikbru nibdew nindunaw li anke l-imħabba mhux kemm kapaċi nħobb jien, kemm kapaċi nkun maħbub, kapaċi niftaħ qalbi jien ħalli ħadd ieħor iħobbni, kapaċi niftaħ qalbi jien ħalli ħadd ieħor jaħfirli meta nonqos, kapaċi naċċetta li jiena nkun maħfur, kapaċi jiena mbagħad naħfer lil ħadd ieħor u nħobb lil ħadd ieħor. Ma nistax nasal li nħobb u naħfer jekk l-ewwel ma nkunx maħbub, jekk l-ewwel ma nkunx aċċettajt li ħadd ieħor jaħfirli. Dawk huma żewġ affarijiet marbutin flimkien. U dak li qed jipprova jagħmel Alla ma' kull wieħed u waħda minnha. Kejjew għalhekk matul din il-ġurnata, forsi waqt li nkunu għaddejjin bix-xogħol bid-doveri tagħna, inħallu lil Mulej jiftaħ dik id-daqsxejn rokna ċkejkna fil-qalb tagħna u jkompli jkellem lilna u jgħidilna x'jixtieq minna u żgur li tkun għalina aħbar ta' ferħ. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Kieku flimkien inwessqu it-talbiet tagħna, Mulej aħna dawk li jarafna l-imħabba tiegħek u l-qajniha. Nitolbu li din l-imħabba tiegħek fina tkompli tniżżel l-eruq, tmiss il-ħajja tagħna u tkompli tagħmel minna bnedmin mogħtijin għall-oħrajn. Nitolbu. Ismana nitolbu Mulej. Nitolbu wkoll li inti tbierek il-ħidma tal-mexxejja tal-ġnus ta' dawk li għandhom is-seta fuqna, tberikhom u tgħinhom iħabbirku dejjem għas-sliem, iħabbirku dejjem ukoll għad-drittijiet ta' dawk li huma ċkejknin u vulnerabbli fostna u jħabbirku għall-għaqda fost il-bnedmin. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Nitolbu Mulej li inti tkompli tbierek lil dawk li għandhom xi deċiżjoni tqila xieħdu li qed jiffaċċjaw xi ħaġa li qiegħda tinkwithom, xi ħaġa kbar minnhom sabiex jarfu li huma u int flimkien jistgħu jelbu din id-diffikultà u jittamaw mhux fil-ħila tagħhom imma fil-ħila tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Missier nitolbu li inti tbierek lil ġenituri, lill-għalliema, lil dawk li jippruvaw jgħaddu valuri tajbin, valuri jinsara,
u nitolbu li wkoll l-imħabba tagħhom tkun imdawla mill-imħabba tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu kollha l-leżis mejtin tagħna għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem, id-dawl ta' dejjem jiddililhom jistrieħu fil-paċi. Amen. Nagħmlu fiskiet it-talb tagħna. U Alla ilqa' dan it-talb li minn qalbna qegħdin nagħmlulek u għatina dak li m'għandniex ħila nitolbuk. Bi Kristu Sidna. Amen. Amen. Ejjew nitolbu ħuti biex din il-qudiesa tagħna tkun toġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Mulej aħna u niċċelebraw il-misteri tiegħek nofrulek is-servizz tagħna kif inhu dmirna u fiċ-ċokon tagħna nitolbuk biex is-sagrifiċċju li sejrin nofru għal ġieħ tal-kobor tiegħek ikun jiswilna għas-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. U nirringrazzjawh lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew, mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien invoddulek ħajr bi Kristu Sidna. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt ta' ibnek, b'fidi imħeġġa nistqarru il-qawmien tiegħu u b'tama sħiħa nistennewh jerġa' jiġi fil-glorja. Waqt li issa mal-anġli u l-qaddisin tiegħek fis-sema hawnhekk fuq l-art infaħruk u ntennulek bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-semewwiet u l-art huma mimlija bil-glorja tiegħek. Ożanna fil-għoli ta' smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, ożanna fil-għoli ta' smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal ħobs, ratti l-ħajr, qasam tal-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol f'dak il-lejl ħal-kalċi u waqt li xandar il-ħnina tiegħek taħli d-disċipli tiegħu u qal ħudu u ixorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mew tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek,
Nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U fiċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joe li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fħutna l-mejtin li inti biss taf il-fidi tagħhom, ilqaħħom fis-saltna tiegħek. Ħenna lina wkoll nitolbuk għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Alla Marija, ma' San Giuseppe, mal-Apostli u l-qaddisin tiegħek li jgħixu fi ħbiberija miegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Flimkien u bil-qalb nitolbu t-talba li għallimna Ġesu stess. Missierna li inti fis-smewit, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina u ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjiba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna, li nkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet, waqt li nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna, il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu inti qed lill-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi la tħares lejn dnubietna imma lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija is-sliem u l-għaqda li inti trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi ta' Ġesu tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Ejjew nagħtu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Dan hu Ġesu il-ħaruf ta' Alla li jneħħi d-nubiet tad-dinja u li issa ġej għandna. Ħenjin aħna li mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem.
nitolbu. Nitolbuk, o Alla li tista' kollox, biex niksbu il-frott tas-salvazzjoni li taħħa rċevejna r-ran f'dawn il-misteri qaddisa li jiċċelebrajna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikna Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Inkomplu ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-Quddisa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu ssegwuha online fuq Knisja.mt u Newsbook Malta, jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Araw blima għoża ħabna il-Missier. Nistgħu nissejħu u li Alla u hekk aħna tassew. Din il-kelma tal-Apostlu San Ġwan fl-ewwel ittra tiegħu tkun ta' kuraġġ għalina aħna u nibdew il-ġublew imqaddes tas-sena 2025. Ġublew li l-Papa jixtieqna li fih nikbru bħala pellegrini tat-tama. Il-pellegrin huwa bniedem f'mixja. Il-pellegrin tat-tama jaf li hemm weda kelma li mhux se tonqos u li mhux se tqarraq bih. It-tama tagħna mhijiex illużjoni, mhijiex ħrafa, mhijiex ħlieqa tal-bnedmin, it-tama tagħna hija persuna, Ġesu. Aħna pellegrini li pass daqqa notru u daqqa le resqin leh. Noħolmu biex din il-festa kbira ta' ħniena ma tkunx biss ta' ġitalija, imma ta' faraġ għal proxmu. U tassew din is-sena tkun għal poplu tagħna festa kbira ta' ħniena. Nibdew din it-talba tar-Rożarju, hekk illum ħanikkontemplaw il-misteri tad-dawl, kieku impoġġu l-intenzjonijiet tagħna, għadna kemm smajna lil Monsinjor Arċisqof iħeġġiġna biex nemmnu iżjed fil-ħniena tal-mulej, kieku nitolbu li il-mulej kompli ikollu ħniena minna mid-dinja jagħtina il-paċi, hekk iqajjem qlub ġenerużi li jaħdmu għall-paċi. Hekk npoġġu l-intenzjonijiet tagħna fiskiet f'dan il-mument. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Amen. Alla tagħna isma' t-talb tagħna, eħles għejna u jaqaf magħna.
Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima u wina li inti jomna għalik jisma' t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaħfrilna drubietna, jeħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-irwieħ kollha speċjalment lil dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Naħsbu fl-ewwel misteru tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu tammet fix-xmara Ġordan. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti jomna għalik jisma' t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna drubietna eħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-irwieħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tieni misteru tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu wera minnu fit-tieġ ta' Kana. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u imbirek
imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna għalik jisma' t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna drubietna, eħlisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-erwieħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tielet misteru tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu ħabbar is-saltna talla u sejjaħ għall-indiema. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna għalik jisma' t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna drubietna, eħlisna min-nar tal-infern, ħolġenna l-erwieħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Ir-raba misteru tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu tbiddel quddiem l-apostli fuq il-muntanja Tabor.
Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema jekk fl-art. ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina u ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna għalik jisma' t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-irriħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Il-ħames misteru tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu waqqaf l-Ewkaristija t-tifkira tal-misteru tal-Għid. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema jekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina u ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marjum Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzija mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjum Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzija mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjum Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik jisma' it-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrilna drubietna, eħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erriħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Slim għalik, Sultana, Om tal-ħniena, ħajja ħlewwa u tamatana, slim għalik. Lilek ingħajtu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek nitnedu aħna nilikbu nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena. Urina wara dan it-turufnament lil Ġesu, frott imbierek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa, Verġini Marija. Nitolbu skont l-intenzjoni tal-Papa, missierna li jinti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, u ddaħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjum Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu għall-erwieħ tal-purgatorju, għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-dawl ta' dejjem jiddifuqhom. jistrieħu huma fil-paċi. Amen. Mulej ħniena, Mulej ħnina, Kristu ħniena, Kristu ħnina, mulej ħniena, mulej ħnina, Kristu ismana, Kristu ismana, Kristu il-qattal btana, Kristu l-qattal btana, Missier Eternalla, ħenna lina, Ibn Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu qaddis Alla, ħenna lina, Trinità qaddisa Alla wieħed, ħenna lina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Om Alla, itlob għalina, imqazza xebba ta' ġbejbiet, itlob għalina, Om ta' Kristu, itlob għalina, Om il-Knisja, itlob għalina, Om tal-ħniena, itlob għalina, Om tal-grazzja talla, itlob għalina, Om muxebba, itlob għalina, Om mit-tama, itlob għalina, Om li żjed safja, itlob għalina, Om li żjed nadifa, itlob għalina, Om bla teba, itlob għalina, Om li tistoq l-imħabba, itlob għalina, Om tal-aġeb, itlob għalina, Om tal-parir it-tajjeb, itlob għalina, Om ta' min ħalaqna, itlob għalina, Om ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok għaqal, itlob għalina, xebba li tistħoq kull qima, itlob għalina, xebba li tistoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħniena, itlob għalina, xebba dejjem marbuta malla, itlob għalina, mera tal-qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispiritu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tieba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torvi ta' David, itlob għalina, torvi ta' Lavorju, itlob għalina, dar ta' Deb, itlob għalina, arka tar-rab tal-ġdida, itlob għalina, bib tas-sema, itlob għalina, kewkba ta' filgħodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, ken tal-midinbin, itlob għalina, faraġġ tal-migranti, itlob għalina, faraġġ tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mlisla mingħajr l-ewwel teba', itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rużarju Mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina, ħarruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, aħfrinna nitolbuk mulej, ħarruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħarruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenna lina, itlob għalina għaddisom Alla biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għatililna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk,
li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ u fil-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża dejjem verġini nkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lejna ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. San Mikel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Ivażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena li jiġġerrew fid-dinja għat-telfien tal-erwieħ. Amen. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik, ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija għedet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Mqaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll, mexxina fit-triq tal-ħajja, aqlanna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Torrocco, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazju Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħetilna il-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Amen. Ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierka l-qalb imqazza tiegħu, imbierek id-dem għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbierek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbierka l-kbira Alla Marija Santissima, imbierka l-imqazza u immakulata konċizzjoni tagħha, imbierek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġni u Omm, imbierek San Giuseppe arus kastismu tagħha, imbierek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.